Deputati nazzjonalisti ħarġu għat-tabla ħabel jiddefendu d-dikjerazzjoni li saret mill-partit tagħhom stess fl-aħħar jiem, jiġifieri li skontu il-ħaddiema Awċin li jaħdmu mas-servizz pubbliku jitilqu mix-xogħol mal-10 ta' filgħodu. Kienet id-deputata nazzjonalista Graziella Tarprevi li għamlet din id-dikjerazzjoni lill-Prim Ministru fl-ogħla istituzzjoni nazzjonali. Issa qoddim il-bini tal-Parlament stess, deputati sħaba flok ikkundannaw dan l-attak partiġan fuq il-ħaddiema Awċin iddeċidew li jiddefenduha. Wieħed minnhom kien id-deputat Ivan Castillo li qal li One News għandu żball u qed nikkwotaw ħażin. Naħseb qed tikkwotaw ħażin. Però bl-iswed fuq l-abjad id-dikjarazzjoni nazzjonalista f'mistoqsija parlamentari tajt speċifikament li l-Awditur Ġenerali għandu jinvestiga ħaddiema tal-Gvern Fawdex li jkunu diġà telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu. Sa dan it-tant kien hemm diversi deputati oħrajn li viżibilment skomdi ma kkundannawx l-attakk tal-Oppożizzjoni fuq il-ħaddiema Awċin. M'għandix kommenti x'nagħmel. Onorevoli, il-Partit Nazzjonalista kif ħareġ bil-pożizzjoni li ħaddiema ta' ċivil Fawdex jitilqu fl-10? M'għandix kommenti x'nagħmel, grazzi. Meta l-ġurnalista One News staqsa lid-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo x'jaħseb dwar din id-dikjarazzjoni, b'espressjoni fuq wiċċu ta' persuna li ma tistax temmen li xi ħadd joħroġ b'attakk simili, talabna ngħidulu minn għalhekk. Onorevoli, wara nofsinhar tajjeb, tista' tgħidli kif il-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-ħsieb illi bil-pożizzjoni illi l-ħaddiema ta' ċivil Fawdex jaħdmu sal-10 ta' filgħodu? Min qalek? U mingħajr ma ħasiba xejn id-deputat Justin Xkembri infex jattakka lil One News li qed nivvintaw l-istejjer. Kuljum tridu taraw se tivvintaw biex iddawru. Dan il-kumment dispreġjattiv tal-Partit Nazzjonalista ġab il-kundanna ta' bosta fosthom tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-General Workers Union li saħqu li jemnu bisħieħ fil-ħidma tal-impjegati tas-servizz pubbliku u li se jibqgħu hemm biex jipproteġu l-interessi tagħhom.